800 persuna minn Malta u Għawdex kull sajf qegħdin imorru fl-ardijiet tal-missjoni biex iwettqu ħidma missjonarja. Dan il-fenomenu li bosta Maltin u Għawċin qed imorru jagħmlu xogħol volontarju fil-missjoni u ta' min jinkoraġġih u jissapportjah. Għalhekk il-Fondazzjoni Ju Xandir Soċjali Reliġjuż f'din il-maratona qed tiddedika 42 siegħa xandir għal gruppi li se jwettqu ħidma missjonarja fis-sajf li ġej. Dawn il-gruppi waqdiet volontarji missjonarji Maltin u Għawċin fis-sajf li ġej jixtiequ jwettqu 9 proġetti missjonarji kbar f'diversi postijiet foqra fid-dinja. Il-proġett tal-klinika fil-missjoni ta' Patri Bert Gauci fil-Honduras, fil-missjoni ta' Father Ray Portelli fil-Peru u fil-missjoni tal-Isqof Manuel Barbara f'Malindi, il-Kenja, il-proġett tal-restawl ta' djar Frubik fl-Albanija, kif ukoll tal-orfanatrofju fl-Indja, il-proġett ta' sponsor ta' tfal studenti fit-Tanzanija, kif ukoll sponsor ta' tfal fl-Ebasan, Albanija, il-proġett tal-installazzjoni tas-sistema għat-tisfija tal-ilma u tal-Life Saver Jerrycans fil-Kenja, kif ukoll l-aħħar proġett biex jinxtraw tricycles għal persuni morda bil-polio fit-Tanzanija. Nitolbu. Għatina nitolbu kolla li tista kollox li jitqarbina li għamilna bis-sagrament tal-Għid tibqa' dejjem tagħmilna l-ġid fir-ruħ u l-ġisem tagħna bi Kristus Sidna.